Ġurnata b'nazzi minn quddiem il-Parlament Malti u aktar tard fi Triq ir-Repubblika sakemm imxewwa sa Misraħ San George dalgħodu l-Forzi Armati ta' Malta daqqew siltiet mużikali flimkien ma' marċi brijużi li ferħu u paxxew li daw kollha preżenti bit-turisti l-għaxqa tagħhom jiġbdu il-filmati bil-mobile. Mal-wasla tagħhom f'Misraħ San George il-banda tal-Forzi Armati ta' Malta bdiet tesebixxi programm taħt it-tmexxija tad-direttur mużikali il-Kaptan Jonathan Borge. Il-Kaptan Jonathan Borge kellimna fuq l-okkażjoni ta' dalgħodu. Dal-aħħar snin apparti l-parata li nagħmlu fil-31 ta' Marzu ġewwa l-Birgu, bħallhom ukoll nagħmlu parata aħna l-banda tal-Forzi Armati fejn fiha wkoll ndoqqu il-maġġor parti tas-siltiet huma Maltin u bekk nkunu tinfakru wkoll il-ċelebrazzjonijiet ta' Jum il-Ħelsien.